Bonġu, Dr. Duka. Bonġu, nirringrazzjak. Bonġu, grazzi lilek li naqgħod magħna. Bonġu Edward, aħna nafu kif sinonimu mal-Festival Science in the City li dejjem ikun lejn l-aħħar tas-sajf, niċċelebraw kull sena. Li edizzjoni wasalna din is-sena, Edward? Din hija l-10 waħda. Irrid nistidun ukoll miegħi lil Amy Delicata, intern li qed taħdem ferm tajjeb fuq il-festival tagħna x'aħna naħdmu bħala tim. Sena tħieħa biex inġibu dal-festival għal Poplu Malti. Ekku, sewwa. U fejn l-an tal-festival huwa li tikkomunikaw xi tkun għaddejja riċerka għal din is-sena l-Università b'mod artistiku li jista' jintlaħaq mill-Poplu Malti kif diġà semmejt. Jiena niftakar ġest biex naqab storja, wieħed mill-ewwel festivals li kontu għamiltu niftakar konna involuti bħala gadgets, niftakar konna ġejna, niftakar għadha tibda. Jiġifieri u dis-sena wasaltu? Eżatt, tiftakar u hekk niftakar ħadtu filmat ta' Rocket, konna minna il-Rosetta Satellite għax kien hemm il-kometa. Kienet l-ewwel darba li kellna satellita li krea l-uman qed jistudja kometa. U ġejtu l-belt u ħadtu xi filmat vera sabiħ għamiltu feature. Eżatt, għax dan ilu għaddej, ilu għaddej u dejjem jikber. Ekku. 2014. 2000 eżatt. Meta ġejtu intom, ekku. Nuri l-età tiegħi. U Marelli. X'konna seni? Mela, it-tema kull sena jkollna tema f'dan il-festival. X'in it-tema ta' din is-sena? Mela, t-tema ta' din is-sena hija Taking Roots. Il-sena li għaddiet kena sowing seeds ta' riċerka fil-poplu tagħna biex japprezza l-importanza ta' xjenza u riċerka fil-ħajja tagħna x'taffettwa l-ekonomija, taffettwa s-soċjetà, taffettwa kif wieħed jikkomunika ma' uman ieħor. Ferm importanti li l-pajjiż tagħna jinvesti wkoll u konna dak is-support li għandna bżonn biex intajbu l-ħajja ta' kulħadd fl-aħħar mill-aħħar dak huwa l-għan tagħna u għalhekk semmejniha Taking Root. L-importanza li il-nies jarfu x'ikun għaddej bħala riċerka u narfu kemm hemm impatt fuq ħajjitna b'din l-istess riċerka u kemm ikun passa li meta tinvesti f'dawn it-tipi ta' riċerki għaliex jistgħu javvanzaw u joħolqu għajxin għall-futur tal-istess komunità, soċjetà ta' madwarna. Eżatt, u inbilli Malta pajjiż żgħir ma jfissirx li ma mistax ninvestu fil-riċerka li l-riċerka hija xi ħaġa luzzuża għax hemm pajjiżi oħra bħal Faroe Island u pajjiżi żgħar minnha. Ekku li jinvestu ferm ammont ta' flus fir-riċerka u wkoll anke għamlu Nobel Prize winners u li hija l-aqwa Ekku. Ġieħ li jista' jieħu. Ekku. Tilħaq fir-riċerka. Ekku, u dana fit-tul imbagħad tara li jkun hemm ġid jerġa' jiġi fl-ekonomija, ġifieri l-investiment hemm l-introjtu fit-tul tiegħu. Jiena naf li l-intern ħdejk biex tkun tista' tispjegalna forsi jekk hemm xi proġetti li tixtiequ semmu fuq din l-istess tema Taking Root. Forsi tgħidulna xi proġetti li highlights li tixtiequ semmu. Palissa qed niddiskuti ma' Heritage Malta rigward il-venue Forti Sant'Irmu. Proset, ġifieri qed tifirxu aktar minn sempliċiment il-belt. Eżatti, dis-sena sejrin Forti Sant'Irmu fejn ħajkonna ħafna mis-sens tagħna, ħajkonna l-artist Ray Fil-Bella, għandna proġetti artist renomatiku ħafna. Hija Ray Fil u artist ferm tajjeb u qed jaħdem ma' l-immigranti biex Proset. Nitkellmu fuq il-kunċett ta' fejn id-dinja tagħna l-umanità. Eżatti, ġiet minn l-Afrika. Ekku. U għandna proġetti sbieħ oħra ġejjin ferm ħajkonna wkoll il-skaters ġol u BMX ġol Forza Sant'Elmo.
Ukoll? Għajkun għet jgħamlu show. Ukoll għan ispiegaw ix-xjenza waraja. U għanna ħafna fejta, onka ġejjien il-polizija l-forensika u ħajġu bil-vanijiet tagħhom, tjuru l-esperimenti, huma jużaw ħafna xjenza, drones u teknoloġija avvanzata. U kol ħajkonna affarijiet performances għal-jumejn f'sala San Domingo 30 ta' Settembru u l-ewwel ta' Ottubru. Jumejn sħaħ ta' performances f'sala San Domingo. Proset. Li huwa fil-qalba tal-belt. Ekku, fejn il-komunità tista' tinġabar u issaħħaħ l-istess komunità fejn inti dejjem tagħtu lura bħala festival mhux just tagħmlu performances u titilqu tippruvaw tagħtu lura lejn il-komunità innifisha. Li hija xi ħaġa pjuttost nobbli nara jiena. Mela, tkellimna ħafna fuq il-taking roots li aħna naraw l-importanza li r-riċerka tagħti dinjità kbira lura lejn il-komunità li jitgawdi ħafna minnha. Nawguralkom ħafna, forsi iktar qrib il-festival nitkellmu ma' xi artisti speċifiċi biex jispjegawlna iktar fid-dettall x'ikunu għaddej u nawguralkom lejn naħar ta' Settembru erġa' fakkarna d-dati, Edward. 30 ta' Settembru ħankunu f'Port St. Elmo u 30 ta' Settembru l-ewwel ta' Ottubru ħankunu sala San Domingo. Mela, nżommu dawn id-dati f'moħħna ħalli nkunu nistgħu ingawdu ix-xjenza, ir-riċerka u l-arti flimkien. Grazzi ħafna.